Jaqbel ma ta' Stewart Healthcare li llum ma jridux esklusività fost aġenziji ta' procurement, iżda ma kienx jafx qed jiġri meta kien Ministru tas-Saħħa. Hekk irreaġixxa Konrad Mizzi li fi żmienu bħala Ministru tas-Saħħa intażlet il-Vitals Global Healthcare biex tmexxi tliet sptarijiet pubbliċi, l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Iżda mistoqsi minn Net News jekk jaħsibx li sar żball li l-kumpanija Technoline ingħatat l-esklusività bħala aġenzija tal-procurement, Konrad Mizzi ħarab milli jikkundanna. Għalkemm f'nifsi ieħor qal li jaqbel ma ta' Stewart li mhux se jużaw l-istess sistema. Aħna l-preferenza tal-Gvern huwa li l-Steward jużaw aktar minn aġenzija waħda. Il-Ministru Mizzi kompla li issa taħt it-tmexxija tal-Ministru Chris Fern ta' Stewart qed jisimgħu mill-parir biex dan ma jerġax iseħħ. Madankollu u minkejja li hu nnifsu kien Ministru tas-Saħħa fi żmien meta seħħ il-ftehim, Konrad Mizzi qal li sar jaf dak li ġara grazzi għal rapporti riċenti fil-medja. Jiena minn naħa tiegħi l-informazzjoni li għandi fuq dal-affarijiet li huwa informazzjoni li qed nirċievi mill-medja. Din il-mossa fi żmien meta Konrad Mizzi kien Ministru tas-Saħħa waslet għal kundanna fost l-oħrajn mid-Deputat Prim Ministru Chris Fern, illum Ministru tas-Saħħa, li qal li lest iwaqqaf il-kuntratt li firma l-Ministru Mizzi u li bih il-kumpanija Technoline natat dritt esklusiv ta' procurement. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija daħal il-qorti biex jiddefendi l-aħjar interessi tal-poplu Malti Wawċi ħalli dawn it-tliet sptarijiet pubbliċi jirritornaw lura fidejn il-poplu kif xi darba kienu.